Bil-budget kellu parti sostanzjali dedikata għal gżira ta' Tletoljiet, Għawdex laqasow is-sensiela ta' miżuri ġodda u oħrajn estiżi li se jkomplu jistimulaw l-ekonomija reġjonali iżda anki jattiraw iżjed investiment. Il-Kamra tal-Kummerċ Awċija ħarġet sodisfatta bil-budget imressa u semmit fost l-oħrajn il-fond li se jinħoloq biex jinħadmu films f'din il-gżira ġmiel tagħha u l-iskema għax-xogħol f'Għawdex. L-introduzzjoni ta' raba vapur se tkun bażi permanenti u li anki se jkompli x-xogħol fuq il-fast ferry u t-tieni fiber optic cable. Hawnhekk aħna fil-qasam ta' trasport fil-baħar imbagħad nemmnu kif semmejna kif il-proposti tagħna li għandhom jiġu dedikati iktar servizzi għal vetturi kummerċjali. Ma ninnotaw anki aħna b'mod pożittiv li hemm pjan ċar fuq it-tkomplija tal-proġett tal-mina, aħna nemmnu bisħieħ li dan il-proġett għandu jkompli bla waqfien. Min-naħa tagħha l-Awtorità Awċija t-Turiżmu qalet li l-budget 2020 qiegħed jara wkoll li jtejjeb anki l-prodott turistiku Awċi. Saħqet li tilqa bi pjaċir il-pjan tal-Gvern li jibni mill-ġdid it-triq mir-Rabat għal Marsalforn. Fond li ser jitwaqqaf biex jiġu organizzati konferenzi fil-Gżira Awċija. Il-Master Plans, it-komplija tal-Master Plans tal-Marsalforn u ta' Xlenli u fil-Master Plan ta' Marsalforn hemm ukoll il-bidu ta' xogħlijiet fuq il-breakwater ta' Marsalforn. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.